Din is-sena, ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna naqset b'25%. Dan wara li fi studju li sar x-xhur ta' bejn Marzu u Ġunju kien hemm 1290 rapport inqas mill-istess xhur ta' sena l-oħra. F'dan l-istudju ntweraw ukoll li matul il-perjodu ta' Marzu u Ġunju żdiedu r-rapporti ta' kriminalità li sseħħ fil-konfini tad-djar. F'dan il-perjodu saru 490 rapport relatati ma' vjolenza domestika, żieda ta' 71 rapport. Dan fil-waqt li kien hemm żieda ta' 12 rapport relatati ma' kriminalità fuq il-pjattaforma virtwali. F'kumment ma' dan l-istazzjoni il-kriminologu Xavier Formosa stqar li dawn ir-riżultati kienu mistennija fl-eqqel ta' pandemija. Rajna ftit żieda, mhux ftit, żieda sew fil-domestic violence li ilha tiela l-aħħar 10 snin jew iktar. Però ovvjament il-fatt li l-persuna ma setax titlaq il-barra żiedet dak iċ-ċans li dar-reati jsiru iktar. Il-professur Formosa stqar ukoll li barra l-kriminalità fil-konfini ta' djar kien hemm ukoll differenza fit-tip ta' serq li kienet isir. Is-serq minn proprjetajiet okkupati naqas 121 rapport, iżda kien hemm żieda ta' 10 rapporti ta' serq minn djar vojta. Barra minn hekk is-serq fl-ispazji pubbliċi żdied b'12 rapport meta kkumparat mas-sena ta' qabel. Mhux sa tmur taqbad u tisraq xi ħaġa jew tmur issawet il xi ħadd. Allora riskju jekk ir-riskju jidher li hu inqas mill-goods li ħajjieħdu, mela allura morru għal dawk il-goods. Jekk ir-riskju ikbar hemm ċans iktar li tinqabad, mela dak il-crime inqas isir. Il-professur Formosa spjega din l-istatistika u rrimarka kif il-ħallalin iqisu ċertu kalkoli qabel iwettqu r-reat. Xi ħadd li ser jagħmel crime jagħmilha. Għaliex jikkalkulaw li ċ-ċans li jinqabdu huwa naqra inqas. Jew ir-riskju li xi ħadd ħajiblat il-ħabs sewwa huwa inqas minn dawk il-goods li se jisirqu. Il-kriminologu b'esperjenza si jgħid li la tgħaddi l-pandemija irridu noqogħdu iżjed attenti għall kriminalità li taf terġa' tieħu x-xejra li kellha qabel.